Tkompli tigrava s-sitwazzjoni fl-MCAS kif issa l-istudenti jkomplu jbatu l-konsegwenzi. Fl-aħħar sigħat numru ta' studenti għadhom kemm irċevew email li l-eżamijiet tagħhom tal-ewwel semestru ġew posposti għal data indefinita. Dan l-email irċevew ġimgħa qabel li suppost bdew l-eżamijiet. Studenti li għamlu kuntatt magħna għalunna li ma jafilħux għal aktar kif ħajjithom f'din l-istituzzjoni edukattiva kontinwament qed tiġi imtabna b'tilwim industrijali. L-edukaturi fl-MCAS is-sena l-oħra wkoll kienu f'tilwima industrijali mal-istess istituzzjoni fejn fost l-oħrajn b'kawża ta' dan kien hemm uħud baqgħu 4 xhur bla riżultati dan biss xahar qabel l-eżamijiet ta' resits. Mill-ġdid l-eżamijiet għad ikomplu jkunu mxekkla kif b'din l-aħbar l-istudenti għadhom ma jafux se jiġri fit-tmiem dan is-semestru u għadhom f'inċertezza dwar dak li se jiġri fil-bidu tat-tieni semestru. L-allima qed jimxu bħalissa fuq direttivi tal-MOT, direttivi li natawlhom fi sforz li ssir pressjoni sabiex is-sitwazzjoni tagħhom titjieb. Informazzjoni li waslet għand Net News minn staff f'dan l-istess kulleġġ tajt li hemm allima li għandhom jieħdu eluf ta' euro f'arretrati, sitwazzjoni li qed toħloq ħafna problemi lill-istess allima li jinkludu problemi mal-banek u problemi meta jiġu biex jieħdu self.